qed tkun xena komuni f'Taslima u l-Akwati ta' San Ġiljan. Karozzi li jkunu pparkjati jispiċċaw fil-mira tal-vandali. Filmati miġbudin minn kamera ta' sorveljanza juru kif fil-jiem li għaddew 4 karozzi li kienu pparkjati fit-triq Melita f'Taslima spiċċaw bi ħsarat estensivi u dan wara li żewġ tfal deru jaqbżu fuq is-saqaf u l-bonnet tagħhom. Fost il-karozzi mill-quta kien hemm dik ta' Ryan Mintoff. Il-ġimgħa l-oħra jienu sħejjer biex noħroġ bil-karozza nsib daqqa fuq il-bonnet, ma kellix idea x'ġara. Irnexxiel insib CCTV footage fejn jiġbdu il-min wara li dom tinfittex irnexxielna nsibu u sibna li kienu ġiex titfal għal-gost probabbilment m'għandix idea għalfejn jista' jkun għamluha. Dan il-każ partikolari seħħ fit-28 ta' Ġunju li għadda għal ħabta tal-10 ta' bil-lejl. L-appell huwa biex min għandu xi informazzjoni jirrapporta lill-Pulizija. Nagħmel appell biex jekk xi ħadd jaraf li dat-tfal ikun jista' jgħidilna biex nieħdu passi kif suppostu.